Wara li s-sibt il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg prova jqarraq billi jagħti l-impressjoni li l-Gvern se jagħmel tajjeb għax-xogħlijiet f'San Pawl il-Baħar, illum id-Deputat Nazzjonalista Robert Cutajar waqt konferenza għal ġurnalisti żvela li dak li prova jieħu l-mertu tiegħu il-Gvern kien fil-fatt se jkun qed iħallas ilih il-Kunsill ta' San Pawl il-Baħar. U għal dan fid-dawl tal-fatt li l-Kunsill kien ġa ħareġ €9,000,000 għal dawn ix-xogħlijiet. Il-kellima tal-Partit Nazzjonalista qalu li l-Ministru b'mod konvenjenti naqas li jirreferi għal korrispondenza uffiċjali bejn il-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar, Infrastructure Malta u l-Ministru nnifsu fid-dawl tal-isforzi kontinwi tal-Kunsill li jagħmel dawn ix-xogħlijiet. Tajjeb anke l-benefiċċju tar-residenti illi ngħidu illi l-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar madwar sena ilu u dan ukoll qiegħda kien hemm referenza anke fl-laqgħa tal-Kunsill sena ilu, il-Kunsill Lokali beda l-pjan biex isib il-kuntratturi ħalli wkoll jagħmlu dan it-tip ta' xogħol, però l-kuntratturi dejjem irrispondew illi kienu wkoll fuq xogħol ta' Transport Malta, Infrastructure Malta u allura ma kinux disposti illi jagħmlu dan ix-xogħol hawnhekk f'San Pawl il-Baħar. Il-kelliem għall-Oppożizzjoni dwar it-trasport u l-infrastruttura Tony Bezzina li wkoll kien preżenti għal din il-konferenza qal li l-Oppożizzjoni qatt ma kienet kontra l-proġetti ta' infrastruttura li huma bżonjużi, iżda li l-Gvern ma jistax jieħu l-mertu ta' dan meta qed juża l-fondi tal-Kunsilli. Huwa inġust illi kemm fil-Parlament u anke barra minnu l-Ministru jgħid li l-finanzjament għal da xogħol kien ħajsir mill-Infrastructure Malta u li l-Konsillu Lokali ma kien se nasulhom l-ebda fondi u mbagħad issib illi minn wara dar kulħadd xogħol biex il-flus biex isir dat tip ta' xogħol qiegħed jitnaqqas mill-Kunsill Lokali biex jgħaddi għand Infrastructure Malta biex jagħmel dan ix-xogħol. F'intervent li għamel il-kandidat nazzjonalista għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Michael Merċieqa tkellem dwar kif saret policy tal-Gvern li jieħu s-saħħiet minn idejn il-Kunsilli Lokali imma mbagħad juża l-fondi tagħhom biex jiffinanzja l-proġetti li jagħmel. Dan qed jiġri mhux biss fil-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar li jien li qed indur ma' Malta Għodex kollu qed jiġri f'diversi kunsilli lokali qed jiġri anke fuq toroq arterjali fejn il-Gvern ikun qiegħed ukoll jilgħab bejn il-fondi tal-Unjoni Ewropea u l-fondi tal-Gvern u mbagħad jiftaħar li jkun qiegħed jagħmel ix-xogħol bil-fondi tal-Gvern. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm ukoll kandidati għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali fisem il-Partit Nazzjonalista fuq il-lokalità ta' San Pawl il-Baħar.